Il-kap eżekuttiv tal-Valletta Crew Sport Stephen Xwiereb waqqa kompletament dak li qal il-Prim Ministru Robert Abela e kif spjega li s-sistema tax-shortship mhijiex waħda mill-fatturi li qed wassal għal tuħ fil-provista tal-elettriku. Dan ġie żvelat meta Xwiereb kien mistoqsi mill-ġurnal Times of Malta fejn spjega li din is-sistema tintuża minn vapur wieħed biss għal 7 sigħat darba fil-ġimgħa. Il-kap eżekuttiv tal-Valletta Crew Sport qal li s-sistema tintuża bejn id-9 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar illi jfisser li din il-provista tal-elettriku għal bastimenti qed issir f'ħinijiet fejn normalment ma jkunx qed ikun rappurtat tuħ tad-dawl. Is-sistema shortship titħaddem propju fl-10 ta' Lulju li għadda. Il-ġimgħa li għaddiet kien hemm tuħ tad-dawl f'numru ta' lokalitajiet madwar Malta u Għawdex, però ma kien hemm l-ebda tuħ fl-inħawi tal-Marsa u l-Valletta Crew Sport. Apparti minn hekk il-kap eżekuttiv tal-Valletta Crew Sport spjega wkoll li s-sistema shortship għandha linja diretta man-netwerk ta' pajjiżna, fatt li kien konfermat ukoll mill-kap eżekuttiv tal-Enemalta Ryan Fava. L-Inġinier Fava spjega fit-Times li s-sistema shortship kienet iddisinjata bil-ħsieb li jekk ikun hemm żieda fid-domanda tal-elettriku, ix-shortship titwaqqaf sabiex l-ewwel tintlaħaq id-domanda għar-residenzi. Dan ifisser li d-dawl mhux qed jinqata' kaġun ta' dan il-proġett kif prova jagħti x'jifhem il-Prim Ministru. Aktar kmieni dan ix-xahar ir-rapport li ġie ppubblikat mill-Awditur Ġenerali żvela kif is-sena li għaddiet il-Gvern ta' Robert Abela nefa' anqas flus fid-distribuzzjoni ta' pajjiżna mill-aħħar 10 snin li għaddew, konferma ta' nuqqas ta' investiment fis-settur tal-enerġija tant li spiċċa kellu jikri power station temporanja li titħaddem bid-diesel u li preżentament għadha qed tiġi installata.